Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija baqa' fil-laqgħa tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista li ddiskutit lil Jean-Pierre De Bono. Kanva ewlieni ta' Delija li minn rapport tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista inkixef li uża prokuri b'firem folozz sabiex jiġbor bosta dokumenti tal-voti għall-elezzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. It-tarif li Delija ma rtirax mill-laqgħa ikkonfermah il-President tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista Keril Aquilina fit-tweġiba l-mistoqsijiet li għamlitlu l-Gazzetta Kulħadd. Keril Aquilina qal li l-ġimgħa filgħaxija saret l-ewwel laqgħa tal-Kunsill Amministrattiv li attenda pparteċipa fiha mill-bidu sal-aħħar Adrian Delija, dan kif inhu l-obbligu tiegħu li jagħmel skont l-istatut. Żied li peress li fil-laqgħa ġie diskuss il-każ ta' Jean-Pierre De Bono għażel li joħroġ mill-laqgħa. Imkejjen fil-Partit Nazzjonalista sostnew li Delija kellu jħalli li l-Kunsill Amministrattiv jiddeċidi fil-libertà u jirtira mill-laqgħa. Iżda Delija ma rridx jagħmel dan għax beża li l-Kunsill Amministrattiv jispiċċa jitlob passi dixxiplinarji kontra Jean-Pierre De Bono, xi ħaġa li ma xtaqx wara li ċedilu s-siġġu. Għalkemm finalment ma ttieħdu ebda passi kontra l-Assistent Segretarju Ġenerali Jean-Pierre De Bono, il-Partit Nazzjonalista kien kostret joħroġ stqarrija jibsa għaliex il-kwistjoni kienet se tibqa' titwal. Għal darb'oħra dan kontra x-xewqa tal-kap Adrian Delija li sa issa t'mandux il-kontroll fil-partit. Bin-numru żgħar ta' deputati li jappoġġjawh qed jippruvaw jagħmlu kull sforzi biex jagħtuh imbuttatura. Fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal il-Kunsill Amministrattiv iddiskuta l-aġir ta' De Bono u konkluda li ma jara l-ebda ħtieġa li jsiru aktar investigazzjonijiet. Il-Kunsill Amministrattiv iddeċieda li pubblikament iwiddeb lil Jean-Pierre De Bono, dan tal-aħħar obbliga ruħu li bl-ebda mod ma jkun involut fil-proċessi elettorali li għandhom isiru sal-aħħar tas-sena. Xi ħaġa li n-nies ta' kontra Adrian Delija qed jarawha bħala rebħa kbira.